bħala Partit Nazzjonalista, bħala viċi kap ta' dan il-partit, qed inwiegħed quddiem il-poplu Malti l-qawċi kollu llum li gvern ġdid nazzjonalista jinvestiga kull kuntratt li kellu x'jaqsam miegħu Konrad Mizzi u wkoll Kiċ Kembri. U għalfejn qed nagħmlu dan? Qed nagħmlu dan għaliex dawk huma l-flus tan-nies. Dan sostnieħ il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-ħidma fil-Parlament David Aġus waqt il-programm Magħkom tal-erba' fuq Net Television ippreżentat minn Luis Tedesco. Irridu naraw mbagħad li ssir ġustizzja. U l-poplu Malti Wawċi jixraqlu dan. Qal li l-Partit Nazzjonalista juri lilu nnifsu bħala partit propożittiv u li joffri alternattiva denja. Fil-programm kien mistieden ukoll l-avukat Edward De Bono fejn fost l-oħrajn tkellem dwar kif il-korruzzjoni tfisser serq ta' flus il-poplu. Is-serq li qed isir lill-poplu talli l-gvern mhux qed inaqqas id-dawl u ilma u diversi oġġetti oħrajn hija riżultat tal-korruzzjoni lampanti li hawn fil-pajjiż. James Aronellu, Net News.